It-tnejn li ġej se jibda x-xogħol ta' twaqqih ta' fabbriki fil-Marsa biex bekk jinbeda x-xogħol fuq il-bini tal-junction tal-Marsa. Dan filwaqt li t-toroq tal-Kappara se jinfetħu sal-aħħar tas-sena kif ippjanat. Ħabbar dan il-Ministru Ian Borch f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega kif in-nefqa fl-infrastruttura se titla' minn 13 miljun euro din is-sena għal kważi 60 miljun euro s-sena d-dieħla. Dwar il-proġett tal-Marsa saħaq li qed jittieħdu l-miżuri kollha biex l-impatt fuq it-traffiku ikun minimu filwaqt li jappella lin-nies biex jikkollaboraw, jippjanaw ir-rotta tagħhom minn qabel u jsegwu id-direttivi li jinħarġu. Is-suċċessi li rajna fil-proġett tal-Kappara rridu nutilizzawhom fil-proġett tal-Marsa, però hawnhekk issa mhux flyover waħda għandna, hawnhekk ħajkollna 7 flyovers sabiex niżguraw li darba għal dejjem wara dan il-proġett in-nies tan-naħa t'isfel jew dawk li jridu jmorru naħa t'isfel u viċi versa ma jkollhomx waqfien fil-vjaġġ tagħhom. Bit-tema Inlestu Malta għall-futur, Borch innota kif il-Gvern qed ipoġġi flus il-poplu fejn verament hemm bżonn. Il-Ministru qal li mis-sena skolastika li ġejja se jingħata s-servizz ta' trasport b'xejn b'superviżjoni għall-iskejjel. Is-sena d-dieħla se naraw ukoll trasport pubbliku b'xejn għaż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-20 sena u twaqqif ta' aġenzija għat-titjib tat-toroq. Fakkar ukoll fil-proġett ta' Triq Boqana, Triq Bormla, il-Marsa Ħamrun Bypass u l-proġett tal-Mini ta' Santa Luċija. Dan flimkien ma' xogħol fuq il-Mini ta' Santa Venera, ta' Kirkop u Regional Road. Huwa ħeġġeġ ix-xiri ta' karozzi elettriċi fosthom biktar charging points u benefiċċju sa 200,000 euro għal kumpaniji, kif ukoll inċentivi ta' rifużjoni tal-VAT fuq ix-xiri ta' roti u bicycle lanes apposta bejn San Ġiljan u l-Belt u l-Mosta u l-Università. Dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex, Dr. Borch qal li jekk kif jitlestew l-istudji ikompli x-xogħol biex jitfassal mudell u diżinn ta' kwalità. Dwar il-qasam tal-ippjanar qal li nkisbu suċċessi notevoli fejn bl-iskema ta' regolarizzazzjoni ġiet iffinanzjata l-iskema Ir-Restawratarek, skema li se terġa' tiġġedded is-sena li ġejja. Huwa żied jgħid li l-Awtorità tal-Artijiet rat it-tneħħija tal-poteri minn idejn il-Ministru responsabbli għal fidejn Bord, filwaqt li l-istimi se jibdew isiru minn numru ta' periti barra mill-Awtorità.